ġodarek l-asfur jammar u t-tafa tibni l-bejta taħħa tantiħor nistken bdejn altarek mulej sultan u għallatijek keni aziza d-dar tijek mulej għallata s-sema ruħi tinfena u tixxenna għat-tempju tijek o Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, nimħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżiskuti prattikament wasanna fl-aħħar jum tas-sena liturġika li tintemm għada f'nofsinhar u wieħed ieħor xekk għax fl-għaxija nidħlu fil-liturġija tal-ewwel ħadd tal-Avvent. L-ewwel nett skużawni, insejt ngħidilkom nixtieqlkom l-għodwa tajba u xekk. U ħan iċċelebraw din l-Ewkaristija żiskuti hekk riflessjoni tagħna fuq il-valur taż-żmien. Hekk sena tintemm u oħra tibda. Hekk bħalma nirriflettu fil-31 ta' Diċembru u xekk. Il-ħajja tintemm fuq din l-art, imma imbagħad ngħaddu għal ħajja ta' dejjem. Il-liturġija ta' dan iż-żmien tenna ħafna nirriflettu fuq il-valur tal-ħajja. Jiena u int f'moħħna il-ħajja xi tfisser? X'valur għandha? Nemmnu ta' bil-ħaq li hija l-mixja li titwassalna biex inkunu ma' Alla għal dejjem. Ħanieqfu ftit mumenti ta' skiet, nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna, mu speċjali għal forsi kemm il-darba konna dgħajfa fil-fidi tagħna, jew ma ħadniex ħsieb għall-fidi tagħna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħalil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejn innofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Sophie Corser. Nitolbu. Anqal mulej ir-rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tieba tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għara mill-ktieb ta' profeta Daniel. Jien Daniel kont qiegħed inħares f'dejra li kelli bil-lejl u wara l-erba' tirjieħ tas-sema bdew iqanqlu l-baħar il-kbir u mill-baħar ħarġu erba' bejjem kbar. Waħda mhijiex bħall-oħra. L-ewwel waħda kienet qisha iljun bil-ġwienaħ ta' ajkla. Jiena u nħares ġwan ħajja nqalawla. Intrefet mill-art, waqfuha fuq riġlejja bħal bniedem u tawa qalb ta' bniedem. U wara kien hemm bima oħra, it-tieni waħda, qisha ors u waqfuha fuq ġenb wieħed. F'ħalqa bejn snina kellha 3 kustilji u qalula kull laħam kemm trid. Imbagħad ħarist u wara kien hemm oħra qisha ljopard b'4 ġwienaħ ta' tajra fuq daru. Din il-bima kellha 4 tirjus u tawa seta' kbira. Wara dan ħarist fl-istess deriet li kelli bil-lejl u wara kien hemm ir-raba' waħda bima tal-biża' u twerurek ta' saħħa tal-għaġeb bisnien kbar tal-ħadid.
bdiet tiekol u tfarrak u taffeċ il-fdal taħt saqajja. Din kellha 10 tiqrun u ma kienieċ bħal bejjem l-oħra ta' qabilha. Qatt tinħares sewwa lejn il-qrun u wara f'nofshom nibet qarn ieħor żgħir. 3 mill-qrun l-oħra inqalgħu minn eruqhom quddiem dan il-qarn li kellu għajnejn bħal ta' bniedem u fommu ilabla b'ħafna kliem arroganti. Kont għadni qiegħed inħares meta tqiedu xi tronijiet u wieħed xieħ fl-omor qgħad bil-qiegħda, il-biesu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Ilsna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara tan-nar kienet għaddejja, ħirġa minn quddiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh, u 10,000 ta' għaxriet ta' eluf u jieqfa quddiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodba nfetħu. Jien bqajt inħares, imbagħad minħabba l-għajjat u l-kliem arroganti li kien qiegħed jgħid il-qarn waqt li kont inħares li l-bima qatluha u ġisimha erduh u tgħu għan-nar. Lil-bejjem l-oħra neħħewlhom setethom, iżda lilhom ħallewhom ħajjin sa ma jaslulhom il-ħin u l-waqt. U bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-omur u resquh qudiemu u taw ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sin. Ħakmietu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeridx. Il-kelma tal-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku muntanji u għoljiet il-mulej, birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku wejjun il-mulej, birku wibħra u xmajjar il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku ħut kbir u kull ma jżidx fl-ilma il-mulej, birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku bejjem selvaġġi u mansi kollha l-mulej, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Ħarsu lejn is-siġra tat-tejn u s-siġar l-oħra. Malli tarawhom jarmu, intom stess tintebħu lis-sajf diġà fil-qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu għafu li s-saltna ta' Alla hi fil-qrib. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel sa ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddix. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Naħseb illum aħna nisimgħu l-ewwel qari jinqara nitgerfxu xi ftit u x'hekk naraw dawk il-bejjem strambi kollha li smajna dwarhom. Wieħed mill-istili ta' kitba fl-Iskrittura huwa dak li nsejħulu l-letteratura apokalittika x'jiġifieri. Stil ta' kitba hemm diversi modi kif wieħed jikteb, altru poeżija, altru jien naf xi romanz, modi differenti ta' kif wieħed jesprimi ruħu. Dawn insibu ħafna minnhom ukoll fl-Iskrittura
Fosthom tip ta' kitba hija din il-letteratura apokalittika fejn pereżempju u xekk il-baħar li fl-antikità kien misteru kbejru tal-biża' jirrappreżenta l-qawwa tal-ħażen ta'. Il-baħar jirrappreżenta l-qawwa tal-ħażen u għalhekk dawk l-erba' bejjem ħarġu mill-baħar għax dawk jirrappreżentaw saltniet li ħaduha kontra u xekk il-poplu tal-Alla ħaduha kontra il-ġema u xekk il-poplu tal-Alla ħanejdu hekk. Sew allura dawn huma saltniet negattivi ta' din id-dinja. Saltniet li jopponu l-qawwa tal-Alla ħanejdu hekk. Min naħa l-oħra mbagħad għandek id-dera ta' Alla nnifsu. Dera sabiħa tal-għaġeb u xekk. Wieħed xieħ fil-omor qad bil-qiegħda, il-bies u abjad silġ u xuxtu bajda suf, ilsna tan-nar it-tron tiegħu u l-bqija. U imbagħad u xekk iktar l-isfel għandna profezija sabiħa immens u xekk. Jimbqajt inħares imbagħad minħabba l-ajjat, skużawni, iktar l-isfel nara bħal iben ta' bniedem u xekk bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-omor u resquh qudiemu. Ovvjament din hija l-profezija tal-profeta Danjel u xekk tal-Messija li dan l-iben ta' bniedem li huwa wkoll iben ta' Alla li permezz tiegħu u xekk iseħħ u xekk il-pjan ta' Alla fost il-bnedmejn u taw ħakma u ġieħ u saltna biex lilu jaqdu kull ġens u poplu u l-sien. Ħakmietu ħakma għal dejjem li ma tgħaddejx u saltnietu li ma tinqereċ, mhux bħas saltniet l-oħra ta' din id-dinja u xekk mela il-letteratura apokalittika f'Danjel qed tħabbrilna li s-saltniet ta' din id-dinja qawwijin kemm huma qawwijin se jisfaw fix-xejn. Waħda biss li tibqa' għal dejjem is-saltna tal-Alla. U s-saltna tal-Alla li mhijiex saltna arroganti, mhijiex saltna li l-qawwa tagħha hija farmata jew hija li tiddomina u taffeċ lil ħadd ieħor u xekk biex tgħaddi tagħha bħalma jiġri ħafna drabi kull saltna f'did-dinja u xekk kif jgħidu bl-Ingliż. Power corrupts and absolute power corrupts absolutely jekku u hekk u xekk f'kull fejn hemm ħafna saħħa ħanejdu hekk f'did-dinja il-bniedem ħafna drabi jispiċċa jagħmel affarijiet koroħ Alla biss huwa dak il-qawwi il-qawwa tiegħu hija fl-imħabba u xekk il-qawwa tiegħu hija fl-imħabba. U l-Evanġelju tal-lum qed jgħidilna ċaru tont eżis ħuti li fl-aħħar mill-aħħar aħna msejħin biex inkunu parti minn din is-saltna. U jekk aħna kapaċi naraw is-sinjali taż-żminijiet, ejjew narfu wkoll is-sinjali tas-saltna fi żmienna. Ejjew ma nkunux boloħ, eżis ħuti. Ejjew nifhmu li kif iż-żmien u xekk jgħaddi, hekk ukoll il-ħajja tagħna fuq din l-art tgħaddi. Waħda mill-ikbar tentazzjonijiet li għamlilna x-xitan hija dik li nissina dil ħaġa. Li ġanna naħsbu li ħanibqgħu għal dejjem u ħanibqgħu ngawdu il-ġittan id-dinja għaddejjem u lura ħżen werġa' ħżen. U akkwista u affeċ il-ħadd ieħor takkwist iżjed jgħiblaħ il-bniedem. U x'ħan tiġi fl-aħħar ta' ħajtek quddiem is-sija tal-verità u tiftakar kemm ħsara għamilt. Kif sa tħossok quddiem is-sija tal-verità kemm hu iblaħ il-bniedem eżis ħuti. U Ġesu jagħtina dik it-twissija tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel sa ma jiġri dan kollu. Jiġifieri żmien huwa qasir. Is-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddejx. Ejjew eżis ħuti nkunu nisaq lejn ta'. Ejjew ninqdew tajjeb kif hemm talba sabiħa immens. Ngħiduha l-kolletta ngħidula fil-bidu tal-quddiesa. Ninqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi iżda norbtu qalbna mal-ġejt li jibqa' għal dejjem eżis ħuti. Għax dak kollu li għandna rridu nħalluh warajna. Rridu nagħtu kont l-Alla tagħna kif użajnieh. Mod speċjali l-Alla rridu nagħtuh kont tar-relazzjonijiet ta' bejnietna. Ta' kemm ħabbejna l-xulxejn u xekk il-Vanġelu tal-ħadd l-għadda. Ma ninsewx ta' kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-aċċu sqejtuni l-bqija u l-oħrajn kont bil-ġuħu ma tmajtunejx. Għax kull ma għamiltu ma li żar wieħed minn dawn ħuti għamiltuh miegħi jew ma għamiltuhx miegħi eżis ħuti. Ejjew għalhekk nkunu nisaq lejn. Narfu
li dak li hu ta' din id-dinja irid jgħaddi u rridu nħalluh warajna. Għalhekk infittxu li nisimgħu l-kelma t'Alla li nifhmuha u ngħixuha. Ħalli hekk ta' bilħaq xejn tiġi fit-tmiem ta' ħajjitna li trid tiġi għal kull wieħed u waħda minna nkunu nistgħu ngħidulu mulej jiena midneb u żbaljajt. Imma għamilt mill-aħjar li nista' biex inħobbok u nħobb l-oħrajn. Ikollok ħnina minni, hekk dik it-talba l-iktar sabiħa. Bin David, Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Dik l-għajta tal-għama li smajniju xek mhux it-tnejn l-għadda ta' qabel, għajta tant sabiħa, talba tant sabiħa li tajjeb li ngħiduha ta' sekwit u ngħiduha b'ġenwinità. Ġesu bin David, jiena midneb, ikollok ħnina minni. Kieġobkom nqmu bil-wieqfa. Is-saltna ta' Alla tinsab diġà fostna, issa imiss lilna li nfittxuha u nilqewha fejn tkun preżenti. Nitolbu għalhekk u ngħidu tiġi saltnatek mulej, tiġi sabiex il-Knisja tibqa' dejjem l-għarusa fidila ta' Kristu u tkun fid-dinja fjamma li tħeġġeġ u ddawwal. Nitolbu tiġi sabiex il-mexxejja tal-popli iħabirku għal dinja aħjar immexxija mill-valuri tal-imħabba, tal-ġustizzja u tal-ugwaljanza bejn il-bnedmejn. Nitolbu tiġi sabiex dawk li huma dgħajfa jew qed iħossuhom instabbli u sfiduċjati isibu fil-kelma t'Alla l-qawwa u l-istabilità u l-fiduċja li jeħtieġu. Nitolbu tiġi sabiex aħna niċċelebraw din l-Ewkaristija bħala vjatku fil-mixja tagħna li twassalna għall-ikra ta' dejjem fis-sema. Nitolbu tiġi nkomplu l-mulej ndulu grazzi għax-xita li bagħtilna u nitolbu għax-xita li jagħtina staġun tax-xita tajjeb. Nitolbu għal paċi fid-dinja mod speċjali fejn hemm l-inkwiet, għal ġustizzja mod speċjali favur il-foqra mhux hekk biex id-dinja taraf li l-inġustizzji iweġġew il-qalb t'Alla u rridu nagħtu kont tagħhom lil Alla. Il-miżerja Alla ma jridiex. Il-miżerja tort tal-bniedem u l-egoiżmu tiegħu. Eżis ħutna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, insellmulkom minn qalbna, hekk nitolbu ħafna għalikom, nitolbu għalikom ukoll eżis ħutna li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli fil-missjoni tagħkom. Hekk ħossukom li dak li tagħmlu mal-anzjani, mal-morda, mal-persuni b'diżabilità, jel dawk li jaħtiġukom qegħdin tagħmluh ma' Ġesu stess. Nitolbu għal ħudna li jitolbuna biex nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa, mod speċjali dawk ħudna li bħalissa forsi għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja. Ejju nieqfu fiskiet, Alla jaf x'hemm f'qalbna b'umiltà nofrulu it-talba personali tagħna minn idejn Omna Marija. O Alla, ħares din il-familja tiegħek li ta' kuljum tfaħħrek u trodlok ħajr fl-istennija ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek u mal-Ispiritu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' l-ilma u l-bit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmejn. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej żuniti u dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li jintritna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bl-għajda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra ċoġbuħ tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħ oħtna Sophie Corser. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-stimulaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jisrew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt infiret minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. If you had no better
Eżis ħut illum huwa l-ġimgħa u l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Diċembru x'hekk infakrukom li jkun hemm l-adorazzjoni fil-knejjes tagħna kemm tkun ħaġa sabiħa li jekk tkun esperjenza tal-ħaġek meta wieħed jaraf imur quddiem il-mulej fi skiet u x'hekk. Ejjew insellmu l-Ġesu msallab, is-Sultan tagħna, rebbieħ fuq is-salib billi ngħidu: Nadurawk, o Ġesu wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu wimberkuk. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, inti mlina bil-ferħ bis-sem li tagħtina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek, għamen nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu siedna l-isqof tagħna ħeġġiġna ħafna biex nerġgħu nirkupraw id-drawwa sabiħa ħafna li missirijietna tant kienu jgħożuha tal-qrara u tqarbina u ftit adorazzjoni fl-ewwel ġimgħa tax-xahar. Kan tkun ħaġa sabiħa kien ħeġġeġ il kulħadd nerġgħu nidraw l-ewwel ġimgħa tax-xahar nersqu nqerru nsibu ftit kien għall-adorazzjoni qudiesa għal min ma jismax kuljum. Kun ħaġa sabiħa immens li wieħed jieħu sehem fil-qudiesa ta' kuljum ta' min jista' min ma jistax. Almenu plas tal-ħadd nżidu dik tal-ewwel ġimgħa tax-xahar eżiskuti tkun drawwa sabiħa immens ta'. Ekku ħanejdu 3 Ave Marijiet il-Madonna u nafdaw hekk din ix-xewqa tagħna li dawn id-drawwiet sbieħ li kellhom missirijietna nirkuprawhom. Nafdawha f'idejn Omna Marija ta' biex hekk tħeġġiġna Omna Marija fil-fidi tagħna biex dawn id-drawwiet sbieħ li jsawru l-identità nisranija tagħna ma nitilfuhomx. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.